Is-sena li għaddit, 13-il pazjent Malti sarilhom trapjant, 4 ingħataw kilwa u 9 sarilhom trapjant fajnihom. Is-sena l-oħra wkoll ingħataw 4 tikliew lill-pazjenti barranin, 2 fl-Italja u 2 fir-Renju Unit. Kien hemm 5 każ ta' pazjenti barranin li ngħataw fwied minn donaturi Maltin, 4 ingħataw lill-Taljani u l-ieħor il-pazjent mir-Renju Unit. B'kollox ingħataw 22 organu mid-donituri Maltin, li 13 ingħataw lill-pazjenti Maltin u 9 lill-barranin. Fis-sena 2008 kienu 14-il pazjent Malti li sarilhom trapjant, 8 tal-kliwi u 6 tal-kornja. F'ħar snin l-aħħar 5 snin jidher li fis-sena 2006 saru l-aktar trapjanti, 41. L-organ ingħataw mill-Maltin għal Maltin, 12 tal-kliwi, 10 tal-fwied, 1 tal-qalb u 12 tal-kornja. Fil-bqija tal-każi l-organ ingħataw lill-Taljani. Iċ-ċifri tal-aħħar 5 snin juru wkoll li l-aktar li benefikaw minn trapjanti ta' organi kienu Maltin, li b'kollox kienu 88, fil-waqt li kien hemm 28 barrani fil-biċċa l-kbira Taljan u Ingliżi. Din l-informazzjoni ngħatat fil-Parlament mill-Ministru s-Saħħa l-Anzjan u l-Kura fil-Komunità, Joseph Kassar, għall-mistoqsija li saretlu mill-Membru Parlamentari Laburista Etnia Jus de Celis. Skont il-Ministru Kassar, bejn 2005 u l-2009 ma nġibux organi minn barra minn Malta, iżda kien hemm diversi pazjenti li sarulhom trapjanti fi sptarijiet barranin.